Sometimes I wonder where I've been, who I am, do I fit in, make believe in, it's hard alone. Can't be thrown out here on my own. I close my eyes so I can be with you. Oh, baby, be strong for me. Baby, belong to me. Help me through, 'cause I'm here on my own. Woo-hoo! See what you did there. Brava, grazie. Gianluca. Brava, ħafna ħafna, Jolan. Diġa għatlek, kemm għandek vuċi sabiħa. U hekk xi ħaġa li nammira fik hija kemm biex tkanta ma tagħmilx ħafna effort. Isu qed kollox jiġik faċli in a way. Ma tnaqqas minn kemm inti brava għax kollox jiġik faċli, ma tagħtik iktar pjaċir lilna li qed nisimgħuk. Fil-blinds mill-ewwel għatlek, il-vuċ tiegħek, it-timbru tiegħek, il-kontroll tiegħek, hekk kollox impressjonani u fl-istess ħin hekk xorta waħda tidher tfajla saqgħek mal-art. Tfajla umli hekk hija l-iktar ħaġa li nixtieq nissuġġerilek, hekk jibda ta' għaliex iżommok inkuntattek ma' n-nies. Owen, x'taħseb? Jolan, għandek leħen ta' barra minn hawn, għandek leħen amazing u taf tikkontrolla. U inti waħda minn dawk l-artisti li lilna l-coaches iġġana ninsew li dan huwa The Voice Kids. Għax leħen huwa ta' adult, ġifieri meta naraw kemm għandek żmien u kemm ftit żmien taħdem fuq ovvjament ilek għandek l-esperjenza, ma dak ngħidu għaw artisti kbar li lanqas għandhom dak il-vuċi, ġifieri minn hemmhekk nixtieq nagħmel enfasi kemm inti brava u għandek talent kbir. Proset ħafna. Signuri għalikom Jolan.